Fi stqarrija deputat indipendenti Jeffrey Pulicino Orlando qal li kienet jiġi kostret jitlob li jingħata drittijiet kollha bħala membru tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra tar-Rappreżentanti u dan wara l-mod kif żviluppaw l-affarijiet fil-każ tal-Isptar St. Philips. Il-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra tar-Rappreżentanti jiddeċida l-aġenda tal-ħidma tal-Parlament. Sal-lum rappreżentati fuq dan il-Kumitat bid-dritt tal-vot hemm il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Pulicino Orlando attenda l-aħħar laqgħat kollha tal-Kumitat wara l-ftuħ mill-ġdid tal-Parlament wara l-waqfa l-vakanzi tas-sajf u poġġa man-naħa tal-Gvern iżda ma kellux dritt tal-vot. Jekk il-mozzjoni li trasqet illum tiġi approvata, Pulicino Orlando jingħata id-dritt tal-vot fil-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Fl-istqarrija tiegħu Jeffrey Pulicino Orlando saħaq li ma jħossu komdu xejn f'dan l-istat tal-mistħija illi fih tħallew jiżviluppaw l-affarijiet u jrid li fil-futur jkunu evitati sitwazzjonijiet simili għal dik li żviluppat brabta mal-ftehim fuq l-Isptar St. Philips.